Inaħsa skont iż-żmien Malkemm kbir tal-lim l-iskola Għad mu ser ninsa bin min jien Għana ħelu bħal ta' sfur Joħroġ bil-qalb ta' kampanjon Versi ġi bħal nisbaħ fjur Jikber fil-qalb ta' kampanjon Xrob maġiri tal-oli Taħċeċ tizreċ bis-mewit Pellim bitu l-nibni Ma dawk in-nistħulin Titrabba l-qalta kampanjon Kont emigrajt minn dak pajjiżi Bis-sart weliti qatt ma nsejt Malta tagħna nħossni gburi Għaxem twelidtex tu trabbejt Nies tqal tad-deheb kollhom ħlewa Li nibqa' nossa kemm nintem Nies medin bix-xogħol sewa Li ma ssix bħalhom taħt ix-xemx Għana ħelu bħal ta' sfur joħroġ bil-qalb ta' kampanjon Versi ġi bħal nisbaħ fjur Jikber fil-qalb ta' kampanjon Xrob maġiri tal-oljen Taħt xemx tizreċ bis-sewit Pellim bitu l-nibni Ma dawk in-nistħulin Titrabba l-qalb ta' kampanjon Għana ħelu bħal ta' sfur Joħroġ bil-qalb ta' kampanjon Versi ġi bħal nisbaħ fjur Jikber fil-qalb ta' kampanjon Xrob maġiri tal-oljen Taħt xemx tizreċ bis-sewit Pellim bitu l-nibni Ma dawk in-nistħulin Titrabba l-qalb ta' kampanjon Eileen tirringrazzja lil Hairlux Art Deco Cosmetics.